Tħabbret il-mewt il-produttur ta' bosta dokumentari fuq l-istazzjon 1 Maurice Micallef fl-età ta' 89 sena. Tul ħajtu, Maurice Micallef rebaħ aktar minn 1300 award bil-kontribuzzjonijiet tiegħu films u dokumentari internazzjonali. Fl-2014 Micallef ingħata l-unur ta' IR-REPUBBLIKA u dan l-istazzjon anki kien onoraħ b'one tribute. Sinjuri, nirrikonoxxu llejla lil Maurice u Chris Micallef. Missieri beda il-dokumentarji fl-1964. Għadni niftakar jisu l-bieraħ meta konna rbaħna l-ewwel festival ġewwa Cannes, ġo Franza. Għadna ma nistax ninsieħ wiċċ missieri kemm kien ferħan dikinhar. Hemm taflun ta' produzzjonijiet kollha ta' suċċess minn Maurice flimkien ma' ibnu Chris, fejn fost oħrajn wieħed ma jistax ma jsemmix id-dokumentarju storiku Dromans, prodott minn Maurice u ibnu Chris, li kien ġie premjat bħala wieħed bl-aħjar muntaġġ viżiv u l-aħjar kitba fil-Festival Internazzjonali magħruf bħala Sophies. Din il-produzzjoni ħadmet minn CMM Productions, kollaborazzjoni ma' One Group. Dokumentarju ieħor tagħhom diġà Il-Produttur kiseb ukoll l-unuri f'festivals internazzjonali. Dokumentarju fuq il-perjodu medjevali f'pajjiżna magħmul minn Chris u anki Maurice Micallef kiseb ukoll bosta premijiet prestiġjużi fl-IMDb Top Shorts Film Festival 2019 li sar fl-Istati Uniti. Dan hekk kif id-dokumentarju bl-isem ta' The Normans kiseb il-premju bħala l-aħjar dokumentarju u l-aħjar trailer. Id-dokumentarju kiseb ukoll 4 premijiet oħra fl-Oniros Film Festival fl-Italja. F'dan il-festival id-dokumentarju ngħata l-premijiet tal-aqwa produttur, l-aqwa trailer, l-aqwa kostumi u l-aqwa film storiku. Sa dan it-tant f'kitba fuq il-medja soċjali il-kap eżekuttiv ta' One Productions Xut Micallef semmet il-memorja ta' Maurice Micallef li kien parti mill-familja ta' One għal dawn l-aħħar 25 sena fejn matul is-snin ipproduċa dokumentarji fuq diversi suġġetti. Xut Micallef ringrazzjatu għad-dedikazzjoni lejn l-industrija u tal-materjal ripproduċa.